Jeħtieġ li mhux biss ikun hawn opportunitajiet ta' xogħol, iżda li jkollna xogħol li jħares id-dinjita tal-ħaddiem. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Kumitat Laburista tal-Imsida. Sabiex dan il-għan jintlaħaq, fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu ppreżentati miżuri li jiżguraw li jittiebu l-kundizzjonijiet ta' ħaddiema f'entitajiet tal-Gvern impjegati minn kuntratturi privati. Il-Prim Ministru Muscat iddeskriva l-prekarjat bħala forma ta' faqar fih innifsu. Għaldaqstant minkejja statistiċi pożittivi li juru li pajjiżnu għat-tielet l-inqas pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandu qatt, din is-sitwazzjoni trid tkun indirizzata. Dan għaliex fuq kollox lan tal-Gvern u li jgħin lil min irid jaħdem. Fost oħrajn spjega kif dan qed isir permezz ta' għajnuna lill-istudenti li jażlu li jkomplu bl-istudji tagħhom u anke permezz ta' taħriġ li toffri l-garanzija żgħażagħ, indirizzata għal dawk li ma jkomplux bl-istudji tagħhom. B'hekk biss sostna l-Prim Ministru jista' jkollna kwalità għolja ta' riżors umani li jissodisfa d-domanda tal-kumpaniji li qed jażlu li jinvestu f'pajjiżna. Joseph Muscat qal ukoll li llum il-middle class tinsab f'pożizzjoni aħjar minn dik ta' sentejn ilu u dan minħabba l-ammont ta' inċentivi li joffra l-Gvern li qed inaqsu l-għoli tal-ħajja. Fost dawn ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl l-ilma skont kif imwijat. B'hekk kompla Muscat it-tkabbir ekonomiku li ra pajjiżna sissa għadu l-bidu tal-istorja ta' suċċess ta' pajjiżna.